Il-passiġġieri li vjaġġaw bejn it-tliet ibliet u tas-Sliema jistgħu jibdew jiffrankaw Tliet Kwarti kuljum. Dan għaliex iktar tard il-ġimgħa l-oħra ġew introdotti żewġ vjaġġi ġodda fl-iskeda tax-xitwa tas-servizz tal-Lanċa. L-iskeda l-ġdida li bdiet matul tmiem il-ġimgħa li għadda issegwi r-rispons mill-passiġġieri li rrimarkaw li jekk jaqbdu l-Lanċa mit-tliet ibliet lejn il-Belt Valletta ma jkunux jistgħu jilqu l-Lanċa mill-Belt tas-Sliema wara li jkunu qasmu l-kapitali bil-mixi. Apparti hekk, anki fil-għaxija, is-servizz tal-Lanċa ħaseb speċjalment f'tal-ħwienet. L-ewwel inixjattiva kienet għandna ħafna nies jibdew fis-7 x-xogħol u ma kinux jaslu fil-ħin. Allura għamilna vjaġġ fis-7 neqsin kwart, f'5 minuti u wasluhom il-belt u fis-7 din ix-xogħol. L-aħħar trip qiegħda fis-7 u nofs flok fis-7 u kwart, ħalli nies li jaħdmu fil-ħwienet jalqu fis-7 sakemm jaslu sa fejn ix-xatt ikunu tilfuh il-ferry. Issa jistgħu jinżlu komdu jaqbdu ta' 7 u nofs. Joe Santfournier kompla jgħid li f'dawn is-6 snin li ilu jintuża żdiedu sew il-passiġġieri li jużawh, fosthom Maltin li jużaw dan it-trasport bħala mezz alternattiv ta' kif jivvjaġġaw. One News għamel il-vjaġġ mill-Belt tas-Sliema fejn tkellem ma' wħud li maż-żiffa tar-riħ għallulna kemm isibu dan is-servizz komdu għal ħtiġijiet tagħhom. Bażikament biex tiffranka l-ħin u tkun iktar moqdi aħjar fil-post fejn tkun trid tmur. Effiċjenti ħafna biex nevitaw it-traffiku minn tas-Sliema għal Belt Valletta. U għat-tifla xi ħaġa differenti mhux noqogħdu nkollu wara traffik, avventura żgħira li wkoll. Eżatt. Sebuħ komdu minn hawnhekk minn tas-Sliema aħna noqogħdu gżira kemm nimxu x-xatt u mbagħad kemm naqsmu għall-bint. Perfetta u ma nafx għaliex ma jużawx iżjed il-Maltin. Anki min jiġi minn postijiet oħrajn. Vera konvenjenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.